Beda x-xogħol ta' bini mill-ġdid ta' triq Whitty Line u triq Ħażambar biex it-toroq isiru iżjed aċċessibbli għal dawk li jkunu qegħdin jimxu jew inkella jagħmlu użu minn rota. Id-direttur eżekuttiv tal-proġetti u l-implementazzjoni, il-perit Rejfil Abdilla, spjega kif lan ta' dan il-proġett huwa li f'din it-triq li sa issa mhux aċċessibbli bla vettura issir waħda li toffri konnessjoni pedonali bejn Ħażambar u Whitty Line. Infrastructure Malta għandha pjan li tagħmel it-toroq u ttejjeb is-sistema ta' toroq. Ħafna mit-toroq saru billi mnew mill-pedamenti b'servizzi ġodda u din hija każ ta' daw it-toroq. Din it-triq ħadd tkun qed tiġi allenjata b'mod ġdid, b'tali mod li ż-żewġ korsiji ħajbqgħu eżistenti, ħajdiqu ftit anke biex iżidu s-sigurtà tat-triq u anke ħankunu qed nallokaw spazju segregat għal roti u bankina għal mixi. Il-proġett ser jinkludi fih tisħiħ tas-sistemi għad-distribuzzjoni tas-servizzi li hemm għaddejjin taħt iż-żewġ toroq. Il-perit Albert Spiteri li huwa nkarigat mill-proġett spjega kif ser isiru wkoll spralli ġodda lil uħ tal-ilma tax-xita u ser jitpoġġew sistemi biex idawlu l-kareġġjata tal-karozzi, il-bankini u l-korsiji tar-roti. Iva, ħankunu qegħdin insaħħu s-servizzi u qegħdin nimplementaw xi servizzi ġodda wkoll. Rajna li hemm ċertu partijiet mill-ħitan li kienu mwaqqajn jew kienu sofrew xi ħsarat matul iż-żmien u ħankunu qegħdin nibdluhom. U ħankunu qegħdin naħdmu b'tali mod li nagħlqu l-karreġġata li nieżla lejn in-naħa tas-sawt. Jiġifieri biex bekk aħna nkunu nistgħu nafsu x-xogħol fuq naħa minnhom. Is-siġar kbar li hemm fuq ġenb ta' triq Whitty Line se jinżammu fejn huma u jiġu inkorporati f'konok ġodda bil-ħamrija imsebħa b'aktar siġar u pjanti. Il-korsija tal-mixi u r-roti f'żewġ direzzjonijiet miksija bl-asfalt ser tkun twila aktar minn kilometru tul iż-żewġ toroq. Dan il-proġett mistenni jkun lest fi żmien sena.